Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nilqakom għal din il-qudisa, intom li qegħdin isseguna mid-djar tagħkom. Jiena Don George Grima. Is-sena li għaddiet, April li għadda, Marzu li għadda, iċċelebrajt il-50 sena mill-ordinazzjoni tiegħi flimkien ma' sħabi. Għamilt ħafna snin nagħlem it-teoloġija u issa rtirat u nservi bħala qassis fil-parroċċja tal-Imdina kif ukoll fil-parroċċja tas-Siġġiewi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. U ħsieb li aħna qegħdin noħduh mill-ittra li kiteb San Ġwan l-Evanġelista, aħna għandna l-grazzja li jarafna l-imħabba tal-mulej għalina. Jiġifieri l-imħabba tal-mulej għalija, l-imħabba tal-mulej għalik, l-imħabba tal-mulej għalina bħala komunità. Il-mulej għandu l-qalb miftuħa għal kull persuna. B'dan il-ħsieb għalhekk inħejju ruħna ħalli niċċelebraw din il-qudisa li espressjoni ta' l-imħabba tagħna lejn il-mulej imma fuq kollox l-imħabba tal-mulej għalina. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-Anġel u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tiba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Dan qegħdin nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Melkisedek sultan ta' Salem u qassis ta' Alla l-Oli. Xħin Abram kien ġej lura mix-xeba li kien tali slaten, ħareġ jiltaqa' miegħu u birku. Lilu imbagħad Abram taħsem minn kollox bħala Exur. Isem Melkisedek ifisser l-ewwel nett Sultan tal-Ġustizzja. Imbagħad Sultan ta' Salem, jiġifieri Sultan ta' Sliem. U jidher bla missier, bla omm, bla nisel. Qisu għandu bidu u lanqas tmiem ta' ħajtu. Imma biex ikun jiġbaħ lill-liben ta' Alla, jibqa' qassis għal dejjem. Dan jidher wisq aktar ċar fil-każ li l-qassis ieħor li jiġi ikun jiġbaħ lil Melkisedek u li sar qassis mhux bliġi tan-nisel tal-ġisem, imma bil-qawwa ta' ħajja li ma tintemx. Għax għalih tixhed l-Iskrittura: Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi. Oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt riġlejja. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Aħkem f'nofs l-edewwa tiegħek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sebħ. Bħal nida jien nissiltek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jissobx bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek.
Inti Assis għal dejjem bħal Messis għal dejjem bħal Melkisedek. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu idu nixfa. U għadu jassulu jekk ifejqux f'jum is-sibt biex ikollhom fuq jixixluh. Immu qal lir-raġel li kellu idu nixfa ejja fin-nofs. Imbagħad staqsa lilhom x'jiswa li tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni, issalva ħajja jew toqtolha. Iżda huma baqgħu sikta. U xeħed ħarsa qalila madwaru fuqhom imnikket għall-aħħar minħabba l-ibbusija ta' qalbhom u qal lir-raġel mitt idek. Dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Fariżej ħarġu minnu fih bdew jiftehmu mal-Erodjani kontra tiegħu kif jeqirduh. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nixtieq naqsam magħkom ħsieb qasir ħafna fuq dan il-Vanġelu. Il-Vanġelu kif il-Vanġelu ta' San Mark. San Mark jirrakonta juża dettalji li huma importanti ħafna. Però kważi dejjem ir-rakkonti tiegħu huma xotti ħafna huma qosra bħal mhu ir-rakkont ta' dan il-miraklu li Ġesu għamel. Jolqotni ħafna f'dan ir-rakkont id-differenza jew il-kuntrast li joħroġ San Mark bejn Ġesu u l-Fariżej. Nistħajjel li mal-Fariżej dikinhar li Ġesu kien fis-sinagoga kien hemm oħrajn, imma f'dan il-każ huma l-Fariżej li San Mark qiegħed jikkontrasta ma' Ġesu. Mela għandek il-Fariżej fuq naħa li kienu qegħdin josservaw il-Ġesu. Ġesu kien qiegħed josserva lil dik il-persuna dak ir-raġel li kellu idu nixfa. L-iskop tal-Fariżej kien li jaraw jekk Ġesu ifejjax il dan ir-raġel meta skont huma ma kienx permess li ssir ħaġa bħal din għax kien il-jum tas-sibt. Il-Fariżej kienu nies li jippretendu li kienu qegħdin jieħdu l-liġi tal-mulej b'serjetà kbira u kienu jidħlu f'ħafna rqaqat u skrupolożità. Kienu anki jiddeċidew li ma tistax f'jum is-sibt timxi iktar minn ċerta distanza u affarijiet oħra wkoll. Mela l-Fariżej ħarsu lejn il-liġi talla f'dawn l-irqaqat u tentu fit kollha tagħha. Kif derilhom huma, mhux kif derlu Alla. U Ġesu kien iħares lejn ir-rida talla miġbura f'dak il-kmandament li deġa nsibu fit-Testament il-Qadim. Il-liġi tal-mulej tinġabar fl-imħabba tagħna lejn Alla, imħabba sieħa, u l-imħabba tagħna lejn il-proxmu.
Din kienet differenza oħra bejn Ġesu u l-Fariżej. Ġesu għamel il-miraklu. U Ġesu wkoll iħares jgħidilna San Mark ħarsa qalila madwaru. U beda jħares lehom. Huma kienu qed iħarsu lejh biex jaraw se jagħmel u kien qed iħares lehom ukoll. Dar fuqhom u l-ħarsa tiegħu din id-darba kienet ħarsa qalila. U għaliex kienet qalila? Għar-raġuni li l-ħsieb tagħhom meta ħarsu kienu qegħdin iħarsu lejn dan ir-raġel u lejn Ġesu kien bħalma jgħidilna San Mark fl-aħħar tal-Vanġelu kien li jsibu xi ħaġa fuq setgħu jakkużawh u eventwalment jgħidilna San Mark juża kelma ibsa ħafna bdew minnu fih jiftehmu mal-Erodjani, issa dawn għall-Fariżej u l-Erodjani ma kinux jinġiebu. Ir-raġuni kienet li l-Erodjani kienu nies li bħal Erodi kienu fuq in-naħa tar-Rumani li kienu jaħkmuhom u l-Fariżej min-naħa l-oħra kellhom dan ispirtu nazzjonali jew nazzjonalista qawwi u allura ma kinux jinġiebu. Però din id-darba bdew jiftehmu mal-Erodjani bliema skop biex jaqirdu lil Ġesu. Dana ġara tant snin ilu. U x'inhu l-messaġġ ta' dal-Vanġelu għalina llum? Il-messaġġ ta' għalina ta' dan il-Vanġelu li aħna wkoll nippruvaw naraw bħalma ra Ġesu il-liġijiet Alla miġburin fil-liġi tal-imħabba. L-imħabba tagħna lejn Alla li nesprimuha fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Imma wkoll hemm punt li jolqotna ħafna u għalina f'pajjiżna dan iż-żmien għandu rilevanza qawwija. X'jiswa li tagħmel nhar ta' Sibt? X'tippermettilek it-tradizzjoni u l-liġi dak iż-żmien? Li issalva ħajja jew toqtolha. Li tfejjaq jew tħalli persuna marid. U Ġesu wkoll qiegħed jagħmlilna din il-mistoqsija llum. X'jiswa li jsir mhux biss matul il-ġurnata tal-Ħadd għalina ma niċċelebrawx is-Sibt imma l-Ħadd x'inhu rilevanti għalini u x'jiswa li nagħmlu mhux biss nhar ta' Ħadd imma matul il-ġimgħa kollha, kull mument ta' ħajjitna li insalvaw il-ħajja jew neqirduha. Il-ħajja fil-mumenti kollha tagħha, mill-bidu sat-tmiem. Jew nirringrazzjaw il-Mulej li qiegħed jaqsam magħna dan il-ħsieb u nitolbuh biex jagħtina d-dawl ħalli d-deċiżjonijiet li nieħdu ikunu d-deċiżjonijiet li huma fil-linja li rridna nieħdu Ġesu. Inresqu t-talbiet tagħna mqanqlin mill-Ispirtu Qaddis li qiegħed fina din il-ġimgħa li fiha qegħdin niftakru b'mod partikolari fir-responsabbiltajiet tagħna bħala ansara li nfittxu l-għaqda bejnietna. Nitolbuk Mulej f'din il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara li nkunu disposti li nitalmu u nagħmlu t-tajjeb, infittxu dak li hu sewwa u ġust flimkien ma' ħutna ansara fil-knejjes l-oħra. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej li jkollna l-kuraġġ li nirrikonoxxu fejn żbaljajna, kif ukoll il-kuraġġ li nerġgħu naqbdu mill-ġdid it-triq tas-sewwa u l-vera ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej li nitalmu x'inhu s-sewwa billi nfittxu li ngħixu b'mod ġust u nilqgħu r-rida tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal grazzja li niftħu qalbna, moħħna u idejna lejn dawk li qegħdin ibatu, lejn min huwa ta' razza jew twemmin differenti minn tagħna, lejn min huwa ta' fehmiet u kulturi differenti.
nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna l-koll napprezzaw u nirrispettaw il-ħajja fil-mumenti kollha tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dan it-talb li għadna kemm għamilnielek imqanqlin mill-Ispirtu Qaddis li qiegħed fina. Permezz ta' ibnek Ġesu li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li aħna nġeddu t-tifkira ta' dan is-sakrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna dan qed nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifhir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li aħna nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk mulej nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fer kbir nfaħruk u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej, Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħaj il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej xandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu,
mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa mal-Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenarina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenarina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bina l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddiż tiegħek. Eħlisna minn ħtijietna kollha u minn kull ħażen. Żommna dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfirdu minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda fis-sema. Ekku koll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Dan qegħdin nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Inbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tana isma t-talb tana eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma t-talb tana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erb kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-misteri tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn il-wied. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen.
Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina l-inti jomna, għalik isma it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, jħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnienat tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnienat tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek,
Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna tal-erba kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru. Meta sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erba kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru meta sidna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinur miegħek.
Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Sliema Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik li lek li najtu. Għaliex aħna t-turrufnati u li teva li lek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turrufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Ħobżna ta' kuljum, sliema lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek. Berka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Li tolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq li maħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġ. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina.
itlob għalina qaddieshom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu li Sammi Kir Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu li San Ġusepp, slim għalik, int li tħares il-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla fdalek l-libnu, fik Marija, edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kull missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħejtinna l-fidi tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem qaddis tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira u Malla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Umm. Imbierek San Ġusepp għarus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.